Il-gvern ma jistax jibqa' jfarfar mir-responsabbilta u jħalli kollox għaddej, qisu xejn mhu xejn fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-kellim ewlieni laburista l-intern Michael Falzon sostna li l-problema ta' droga fil-ħabs hija waħda magħrufa u għalhekk ħadd ma jista' jġib skuża li ma kienx jaf x'inhu għaddej. Jiena l-iktar kumment li nixtieq inwassal huwa mhux dak li ġara l-ħabs naħseb ħafna jafuh, imma nuqqas ta' responsabilità, nuqqas ta' nazzjoni, nuqqas ta' ebda interess f'dak li jiġri min-naħa ta' gvernijiet suċċessivi nazzjonisti. Dak huwa kundannabbli li tiżbalja huwa man imma li jkollok l-attenzjoni tiegħek miġbuda darba tnejn tlieta u tittollera, inti tibqa' tittollera li nazzjoni effettivament naħseb li nkunu wasalna viċin il-kriminali. Id-deputat laburista rrefera l-statistika pubblikata din is-sena li turi kif 11% tal-ħabsin li qatt ma kienu missew ma' droga joħorġu mill-ħabs dipendenti fuq dawn is-sustanzi illeċiti. Falzon sostna li għalkemm l-awtoritajiet jafu li jeżistu problemi kbar ta' droga fil-ħabs, minflok raw kif inaqsu dan l-abbuż neħħew is-sistema ta' monitoraġġ ta' droga fost il-ħabsin. Monitoraġġ li issa ilu wieqaf għal dawn l-aħħar 3 snin. Michael Falzon irrefera wkoll għan numru kbir ta' każijiet ta' overdose li seħħew matul dawn l-aħħar snin fil-ħabs stess u refera wkoll għan numru kbir ta' persuni li jidħlu l-ħabs għal aktar minn darba. Każijiet li fi kliem id-deputat laburista ikomplu jikkonfermaw il-falliment tal-gvern f'dan il-qasam tant sensittiv għal pajjiżna. Michael Falzon irrefera wkoll las-sentenza mogħtija fil-każ ta' Joseph Bickel fejn ikkwota lill-imħallef Malija li kkonferma huwa wkoll il-falliment totali fil-qasam tal-ġustizzja reparattiva f'pajjiżna. Faċilità li fi kliem l-imħallef ma toffri viżjoni ta' xejn f'dan il-qasam. Il-kellim laburista temm jgħid li s-soluzzjoni tal-gvern għal problema enormi ta' droga fil-ħabs hija li jagħti l-parol mill-ewwel. Soluzzjoni li fi kliemu hija missjoni ta' falliment totali mill-Ministri Carmine Sudbonnici u Tonio Borg.